Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor, llum magħna għandna Nikolaj Kallus u ħajdilna xi stejjer xi episodju li ġralek meta kont żgħir u x'hekk Nikolaj. Eżatt. Kif inti sieħbi kollha sew? All right, mhux ħażin, grazzi. Tajjeb, x'tgħidilna fuqek? Li raġel tal-familja. Nipprova mal-ħajja ta' kuljum u mad-delizzi tiegħi. U dejjem nimmaneġġjaw dejjem nlaħħu. U ġejt kuntatt magħkom għax delli għandi naqsam dil-esperjenzi li għandi jiena. Sa lavorjaw min ma jemminx għax jiena kontajt, ma jiena la verità m'għandix għaxix. Verità tiegħek. Nitkellem fuq u naħseb xi ħaġa sabiħa li kulħadd ikun aware b'dawn l-affarijiet, ma fiha xi ħażin. Kemm għandek żmien? Jiena għandi 33. Għandek 33 u x'taħdem? Jiena naħdem ma' ħija għandu family business. Distributuri tal-pjanti, nġibu l-pjanti, maintenance ta' ġonna u tal-affarijiet. Tajjeb, għal-kwiet mela. Ejju. Ħajar minni. Mela, x'inhija l-esperjenza tiegħek meta għadt li x-aħħar darba meta kont tgħid inti bdejt li kellek xi esperjenza ħajdu l-straordinarja s'issa qatt ma smajt għaw Malta li xatt li kellu esperjenza bħal tiegħek, kif bdiet l-istorja? Dik meta 2001 ġi kelli ngħidu 8 snin. Kien lejliet il-miliet u ommi biss kien hemm id-dar għax missieri kien jaħdem watchman u ħija kien jaħdem ġal dak iż-żmien ġol Lokanda. Ġifieri lejliet il-miliet tista' immaġina. U ta' tifel li kont żgħir kont ħdejn ommi jiena. U għall-ħabta ta' tlieta ta' filgħodu bdejt nisma' jisu bħal trombi ġejjin minn isfel. Trombi ħoss ġifieri? Ħoss. Imma qisek meta tisma' xi ħaġa ta' ferħ. Trombi hekk ta' ferħ. All right. Imma meta tajt trombi f'liema sens? Ishom x'inhu dan il-ħoss ġifieri isu xi alarm? Isu ġie rajt film meta jkunu qed isejħu lin-nies dik it-tip. All right. Sallum il-ġurnata qatt ma ġejt smajt dal-ħoss li nista' ngħidlek tista' tisma' dak. U kienu. U jien ta' tifel li kont inżilt isfel bla biża, vera bla biża ta' xejn. U malli nżilt minn fejn kien ġej ħoss li kien ġej mis-salott. Malli wasal biex jidħol fil-kamra sparixxa l-ħoss. Ndoħlhom qed nimmaġina. U inti kontri qed nimmaġina. Mela kontri qed jiena qomt dal-ħoss. Inti kont fis-sodda. Eżatt. Viċin tommok. Eżatt. U għad immaġinajt bat tila t-taraċ. U jiena tila t-taraċ nara dija. Imma dija qawwija. Għatte ma jistax ikun żebaħ għaddu kemm rajt il-ħin. X'kien l-alarm clock għad kien għaddu klieta ta' filgħodu kif jista' jkun. U bdejt il-taraċ u għabdit telebni l-kurzita aktar kem bdejt nikla l-fuq, għax kena tiqa fil-kolotur, aktar dadda u beda jitqawa. U daddaw li ġviri kien ġej minn ġatija? Minn ġatija. Minn ġatija. Minti ovvjament t-tiqa dak minn tixtara bħal. Le, da zgur, bdejt naraddija. U fiex rajt fil-kolotur, mela għandek il-kolotur u għandek żewġ tikmama, kemm il-bib miftuħ. Rajt, daw żewġ tikmama, kolotur dija waħda. L-allu għad.
xit naqra jiena. Bdejt ngħid l-ommi, ġi sal-lum il-ġurnata l-ommi għodha semmili kull darba li jrid il-miliet. Ngħid ma, u isa ma tax każ. Ma tax każ għax kienet triqda. Eżatt. U bdejt, miexi u f'dittija tan-nofs nara dija ta' persuna twil, enormi, zbuħija laqas penġija, kien kollu gold, lewn dib-deb. Rinti daw l-isfar mela bdejta. Eżatt. Imma batlilu bdejna raħ lewn deb iktar. U ma li rajtu ma bżajt xejn, anzi, bdejt nara kif beda jaħdem moħħi biex nikla fuq il-ħoġor ta' tiqa ħalli niġi viċin tiegħu. U l-istess beda jersaq lejn il-viċin ta' din it-tiqa. Jiena l-ħadd klajt minn fuq is-sodda x'tħalt fil-kamra mort fuq is-sodda u klajt fuq il-ħoġor ta' din it-tiqa sakemm ġi letteralment face to face miegħi. Ġifieri inti meta rajtu l-ewwel darba u kien il-bott mit-tieqa. Eżatt. Ġibdejt tara full figure. Eżatt. Rasu sa saqajh tara. U x'kien liebes? U kien liebes. Mela, Gwen High mhux bħalma naraw fuq il-daw. Wan kont jien dak iż-żmien żgħir jiġi la kolli computer, ma stajtx tgħid immaġinajtu jew xi ħaġa. Gwen High kienu letteralment xi ħaġa dritta u għall-ponta. Mhux bħalma penġu aħna b'dak il-kobor. Kellu dneħ twal, irqaq, xaru kollu deb, wiċċu bajdani u għajnejh fid-deb. Għaxin, face to face. Sakemm ġi face to face, dal ngħidu aħna kollu minuti, jew sekondi ġifieri għax u sparixxa. Mhux kien liebes. U kien liebes. Libs isa kif tgħidha grawna u Gawn? Gawn. Gold u taħt libsa bajda. U f'dak il-punt qamet ommi, imma kien għadda kollox. Għat li xittara, għattila ma għadnejlek rajt ekku ekmu. Għat li mitna xejn, għattila s-satela, tejli najat. Kif tala, ġi sparixxa? Sparixxa l-fuq. U ma li sparixxa. Tar il-fuq jow? Tar il-fuq. Tar il-fuq. U għamlet dijek ta' dawlek u meċa warajħ id-dawl. U spara l-fuq. Imma ma li rajtu, ma li ġie f'kuntat tiġi dawn il sekondi. Paċi kbira, ferħ, bla biza, u bissima ni ma nsax neħjem, bħajt sal-lum il-ġurnata nara ħadik il-bessima. U ma kelmekx? Le, xej. Ma d-dilekx messaċ, għas telepatikament ġiri. Xej, dik bis ħassejt. Paċi kbir, li tibżax minni, u daw l-affarijiet. U, ovvjament, bħajt insemmija. U mbagħad meta kbirt, darba minnhom kien hemm bniedem kont qed nixettiku fuq dawn l-affarijiet u jibqa' dejjem inżomma ġafija, ħlif tal-familja għax kif qabel, ommi bqgħet isemmili kull miliet din. Kien hemm bniedem għall-inti xi darba f'ħajtek rajt xi ħaġa. Sekonda, imma semmejtielu l-istorja? Le, qatt. U min kien dal-bniedem? Dan kien wieħed kien jiġi jixtri minn għandna u kont ġiri ħobb nitkellem naqa' fuq suġġetti naqa' ma qatt ma tkellem fuq din l-esperjenza. Għal inti xi darba rajt xi ħaġa. Insomma ta' ġafija. Dan ngħidlek jisu 6 snin ilu. U fetti li qatt ħanfittex naqa' fuq din l-esperjenza jiena qatt ma fittix, qatt ma dħalt u ġabni f'kursità kbira. Ma kif induna darra? Ma nafx, u qatt ma saqsejtu. Għax ovvjament mbagħad inti meta qallek hekk, ovvjament saqsejtu xi ħaġa, saqsejtu għala. Liela li għatlu għax xi tipo tgħidli hekk. Għaliex għandek xi ħaġa fik inti? Għalli li tiġbdek. Għatlu normali li jisek inti kollok connection ma' bniedem. Il-biċċa hi dak kien Ingliż. Il-biċċi minn dak għalli daqat ma rajtu aktar. Il-del persuna? Qatt. Qabel kien ikun ta' spiss. Qatt ma rajtu iktar, jekk talaqx lura pajjiżu, m'għandix idea, ma nafx.
kun onest. Ma tafx ismu tal-bniedem. Le, kien jiġi xti għaw klient, konna ġast nitkelmu. Klient regolari, ma tafx. U konna jisra bla ma titer lejdu naqa konverzazzjoni. Ma xejn ġiviri jek. U għat ħanfittex naqa, jkun naqa bikwit. Kien niftakar fi żmien il-Covid, kelli naqa ċans. U bdejt infittex, u bdejt nara fuq dil-esperienza. U tela li dan, il-Golden Paladin. Golden Palladian. Palladian, sorry, ma ddullix. All right. U bdejt naqra li f'dik is-sena, għana minn wara 2000 kien hemm dawn it-tip ta' encounters u tfal. Huma milli bdejt ninsib naqa informazzjoni kienu jfittxu Starseed People. Li huma jemnu li dawn meta jagħmlu l-visit, dawn it-tip ta' nies jista' jkollhom ċertu impatt fuq ma' min ikunu impatt pożittiv li kont fittext. Sej ma nafx isħabi jistgħidu lek mhux ma nagħmilhomx impatt pożittiv, ma nafx. Imma dik waħda mill-li qrajtu jisa ġibdet li l-attenzjoni. U kif ukoll li meta li ħassejt jiena dawn kollha ġifieri qegħdin hemmhekk miktubin, tħoss il-paċi, tħoss bla biża, qatt mela jiena xi ħaġa hekk qed esperjenza. U meta bdejt infittex naqa' ritratti li jekk ma stax diskrizzjoni. Sibt li bħal din l-istess description. U biex nisu nispjegalek bħala persuna, jina mija uħobb da xejdulu. Naħseb naf biġġej. Isu tipo ta' avatar. All right. Imma wiċċu literalment ta' bniedem. Ja dak il-tip ta' Sekattajt Legolas ta' Lord of the Rings. Proset. ċaru wisfa. Jekk forsi għaw xatilab World of Warcraft. Bil-sabba snin nilab. Isa literalment Blood Elf. Isu Blood Elf. Maqsum eżatt. Horde. Maqsum eżatt. Dak isma ma konx askin qed teżisti u ġivi ma mhux jaħsbu li kont. Kienet teżisti. Meta 2001. 2001 le mhux teżisti. Jiġifieri letteralment seketta miegħu l-aktal. Astja. Inxab uffiċin. Inti semmejt għax ovvjament inti fittixt u sibt li xi ħadd ta' dal isem Golden Palladian. Eżatt. Issa, ovvjament Palladians hija isem li nagħtu dawn ħanajdulhom hekk aljeni, sewwa. Aljeni li ġejjin mill-Pleiades. Sewwa. Jien personalment ma nemminx biha, ġifieri. Però minix qed ngħidlek hekk għax ma nemminx dak li rajt. Minti poġġejt label fuq dak li rajt biex inti tkun tista' ħanajtek. Jista' jkun żbaljat? Le mhux żbaljat. Mhux żbaljat, jista' jkun li jien żbaljat. Għax fil-verità jien qed ngħidlek jiena ma nemminx bihom daw il-Palladians u hekk. Però jista' jkun xi ħaġa oħra. Inti x'taħseb illi rajt, ġifieri mhux qed nippretendik li tini label. Qed nippretendik x'taħseb illi rajt minn daw l-affarijiet kollha li nafu, aljeni, angels, demons, elf, saw inti semmejt il-blood elf. Jista' jkun li dak li rajt kien dak li aħna nsejħulu anġlu? Jiena meta kont onni żgħir hekk kont naħseb. U jista' jkun iva. Waħda mit-teorija li sifittixt ukoll li kien Guardian Angel. Għalhekk qed ngħidlek. Jiġifieri ma neħodix li ma jistax ikun li kien Guardian Angel għax jaqa' fid-description li ma sibx naqa' iktar informazzjoni fuq l-biss kif rajtu li jibes. Dik li għandi naqa' question mark, imma jista' jkun li kien Guardian Angel, iva, jaqu waħda mill kategoriji li tfal jarawh, speċjalment sa 10 snin, minn kelli 8 snin, ġifieri ta' dik kategorija naqa'. Ġifieri jista' jkun. Kollox possibbli. Taħseb li kien il-messaġġ li rid jgħaddilek għax dana jien kif naraħħa. Naraħħa li biex derlek biex rajtu inti u m'għandix dubju li rajtu.
Biex rajtu inti da lilek rid jaddilek il-messaġġ, xi messaġġ. Jiena minn dik l-esperjenza l-unika messaġġ li ħassejt biex nħobb il ta' madwari, inġib rispett u dejjem tgħixi fil-verità. Jiena milli kont esperjenzajt dik l-esperjenza, dik il-pożittività ħadd. Naħseb dak kien wieħed minn messaġġ nimmaġina u laqatni. Inti jattajl lilek ma kellmekx. Le. Kienet il-gut feeling tiegħek jista' jkun li komunika miegħek mod telepatiku inti laqqas taf. Eżatt jista' jkun. Sewwa li lilek poġġielek ipproġettalek ġo moħħok ħsieb. Eżatt. Sewwa għax aħna ovvjament aħna l-bniedem jitkellem bil-ħalq, bil-vuċi, bil-ħoss. Imma ħanidlhom entitajiet kreaturi avvanzati ta' dak it-tip li aħna ma nistgħux nispjegaw x'inhu. Sa jista' jkun biex tajli x'inhu anġlu, x'inhu alien, fimt xejn ma nafu x'inhu ma dawn l-affarijiet. Xi ħaġa sopranaturali żgur kien, ġifieri ma nistax kien bniedem. Issa inti bdejt tgħidli li inti kont qiegħed fuq ġifieri dak kienet itir. Eżatt hija mela. Kien suspended. Jiena kont it-tieni solar. Ġew kien tużaw solar il-bot. Alright, issa. Għax jiena nħobb nara daw id-dettalji. Din it-tieqa kienet tagħti għal ġoxix għalfejn. Għal-qalqa. Għal-qalqa miftuħa. Għal-qalqa kien. Ġifieri ma stax raħħat ieħor. Ara, imbagħad faċċat hemm djar, imma qatt ma onestament kellimt jekk xi ħadd raħħi. Ma smajt il-ġaħat jgħid li ra xi ħaġa. Jista' jkun li rajtu inti biss? Ma nafx ngħidlek. Jista' jkun forsi hawn xi ħadd ieħor. Li lem tix tifhimni. At that instance dak il-mument jista' jkun li anke kieku ġejt ħdejk jien ma kontx narah jien u rajtu inti biss? Nemmen iva għaliex dik id-dieta dawl ma li sparixxa ngħid li x'ħadd torku kieku għajnejh jiena. Għax to be fair mal-ġemp bypass, ġifieri jgħaddu karozzi. Għalhekk. Ġifieri jekk xi ħadd raħħor għad id-dija nimmaġa xi ħadd kien torku għajnejh. U il-ħin inti għadt li rajtu xi tlieta ta' filgħodu. Dak il-ħin wara li rajtu, wara li esperjenzajta dell-esperjenza, ħarġejt ħares li l-ħin biex tara għaddix xen normali, mux per eżempju saru l-4 ta' filgħodu għaddit. Le, minuti kien. Mux ħanajlek eżatt, imma vera minuti kien. Ma rajċej stramp ġifieri. Le, minuti kien. Għax fiex mort ġajt norqot. U x'kienet ir-reazzjoni ta' ommok meta għattela? L-ewwel ma bdiċ temminni. Ħasbitek toħloq ma taratni u sabitni fi ħoġor ta' tieqa. Ħoġor ta' tieqa ġewwa. Mela ġewwa. Għax nħoġorek jgħati l-ġewwa biex niftehmu, jisa bħal xkaffa kbir. Mbagħad isa għad li mela mħoġġi toħlu, issa le. U qatt ma kellek, per eżempju, għan laba tal-avukat tax-xitan. Mela. Qatt ma kellek esperjenza taħmar il-lejl. No, qatt ma. Le, mhix xi ħaġa normali li lek tiġrilek. Qatt ma batajt minnu. Kollhom il-ġurnata ġifieri. Qatt ma kelli dawk il-każijiet. Non ħorija tgħid il-mar. Imma pjat ma kelli dawk il-każijiet le. U ma nafx li ma raġuni, kull ma taraf dak l-esperjenza, nħoss paċi kbira fija. Ħafna. Ġie taħseb illi dik xi ħaġa dak l-entità kien pożittiv. Ejju, ħafna. U nemmen li għamel l-impatt hija f'ħajti biex nara l-ħajja kont donni żgħir, biex nara l-ħajja fil-pozittività tagħha, mhux fin-negatività. Warajt, inti rajt xi ħaġa li ovvjament mhux xi ħaġa li kulħadd jara, mhux xi ħaġa normali noħroġ hemm barra u nara. X'kien dak l-impatt? Għaliex dak il-feeling, orrejt inti qed tgħidli dak feeling ta' paċi. Imma x'kien dik il-ħaġa li ħassejt illi ġallitek tajt orrejt inbilli rajt dal-oġġett kien x'kien ġallitek taħseb dan il-mod? Dak il-feeling li ħasset ma li rajtu witch. Anka meta nkun kwietu ġi naħseb fuq ġismi klaġew xewk. Għamel xi sinjali bidejh jew xi ħaġa. Xejn, sempliċement idejh l-isfel. Ħares lejja.
Dbissimlek għatli? Bissimli u tasek. Sparxa. Ma nek ma tisparxa kem dik id-dija ġviri. Emmek vera jisa letteralment blasti kbira, ġietu tal-etek. Hemm ħafna każijiet ta' dil-istess storja li tissemmi inti. Kien hemm experiencer Amerikan 100 sena l-oħra da minnu. Għadu friends miegħi fuq Facebook da minnu, dak inkiteb ktieb. Li da meta kien żgħir kien jara l-cartoons. Ma nsejt Proton Man għandekum nsejt kien jismu eżatt. U darba jgħid illi jieħu ta' tsilma mal-lejl kellu 7 snin. U tiela l-ura fil-kurutori ġinti tirrakkuntali fih bdejt niftakar eżatt. Jara il-da Proton Man. Ġifieri qed jara l-istess karattru tal-cartoons. U jgħid illi f'daqqa waħda sapruħu, daħadu miegħu, qabdu minn idea u ħadu miegħu taħt l-art u beda jsemmi il-kreaturi l-oħra li kien hemm kienu qishom nemel kbar. U jgħid illi orrajt li derlu Proton Man, għalhekk aħna dejjem ngħidu illi dan huwa fenomenu trickster illi lilek jurik ġbijat, sembjanzi, jilbes ta' karattru li inta ma tibżax minnu. Da peress li kien jara Proton Man jew x'kien jismu, da derlu bħala Proton Man. Ma jfissirx li l-figura tiegħu propju jekk għandu figura fiżika għanibdew minn hawn. Huwa kif qed taraħ, ġifieri. Ġifieri l-mod kif rajtu inti jista' jkun biex lilek qisu din l-entità taf inti ġo fik l-immaġinazzjoni tiegħek x'inhi. U projettat image ta' entità biex inti ma tħux qata, ma tibżax minna. Jista' jkun. U n-naxxiela għax vera ma bżajt xejn. U f'ħajtek wara din l-esperjenza qatt rakkuntajta lil xi ħadd iktar? Ma tantx. Ma Vera close friends. U meta tgħidilhom in-nies x'jgħidulek? Min jemminni? U jemminni jisu mux la jemmen, jisu jew ma kunx irid jgħidli. Imma kemm nista' jkun ma tantx iħobb. Għax mux suġġetti jisu kulħadd jidħol daqshekk intensiv. Jista' jkun li kont qed toħlom. Ma naħsibx. Saqsejta lilek innifsek li jista' jkun li kont qed noħlom. Ma naħsibx li kont qed noħlom għal fatt li filgħodu kont bdejt infittex il-kalkur u kien hemmhekk. Rajt, fimtek. Ħallejtu hemm. Ġinta ħallejt. Għax kajt fil-ħaġa ta' tjar waqali ħallejtu hemm. U bdejt nifet fejn il-kalkur ta' il-papux ta' sodda. Għatti jew waqali hemmhekk u tinġibu minn hemm. U mortu zibtu. Sa ma nafx nisma'. U ommu kemm litek? Ommi il-ġurnata. L-lum il-ġurnata issemmi li stess lejlit il-mid, għax kien lejlit il-mid. Kif tajdilek? Ommi Anġlu tgħid. Tgħidlek dejjem tgħidli bħallum dejjem tgħidli inti li dellek Anġlu. Tgħidli ma ninsija qatt, dejjem. Qatt għaddejt minn xi trauma f'ħajtek qabel? Lu xilla, dak iż-żmien naħseb l-isbaħ żmien. Jew l-isbaħ żmien kien. Għal xiex taħseb imma li derlek jekk meta toqgħod taħseb fuq għallum il-ġurnata. Għaliex taħseb ġifieri jekk ma kellmekx. Għaliex għażellilek pereżempju? Ma minni ma nafx. Li żgur naf nista' nitkellem fuq il-karattru tiegħi. Kemm se dejjem iħobb paċi. Ġifieri dik naħseb ħallit li nqampat. U dejjem nipprova sitwazzjoni ninsewwija. U kemm jista' jkun jekk kapaċi ma ngħidx lilek u kapaċi ninsolvija, ħanżomm għalija kemm ninsolvija, ngħidlek isma' dik kien qalad dak il-problema dakinhar imma solvejta jien. Tox tinkwieta. Għax jiena naraħħa li meta jiġru sitwazzjonijiet bħal daw, xi tip ta' messaġġ ikun irid jgħaddilek, xi tip ta' xi ħaġa jkun irid minn għandek.
inti identifikaj dik xi ħaġa importanti. Għax orrajt li nejx fil-paċi u hekk orrajt, okej, kollox affarijiet sbieħ, nagħmilhom jien ukoll. Sewwa. Imma hemm a bigger plan għalik. Onestament, dal-messaġġ ma nafx, le. Ma nafx nista' Qatt ma ħdimt fuq, ġifieri qatt ma pereżempju isma' jiena ħaniprova nagħmel naqra introspection u nara jiena x'nista' nibdel, x'nista' ninfluwenza lil ħaddieħor. Mhux fiċ-ċokk tajli orrajt, fiċ-ċokk hija kollox domino effect. Għax oġġett żgħir li tagħmel ma' persuna għalik ikun żgħir u għalih ikun dinja. Fimt? Imma qatt ma dditlek minn rasek illi tajt isma'. Jiena ħanipprova nindaga fija nnifsi. Pereżempju inti l-ewwel semmejt li hypnotic regression. Inti past life regression għamilt, alright. Mela, ibda rakkunta ħieli, għax din interessanti. Meta għamilt il-past life regression, x'ġalek li tagħmel past life regression? Kienet influenzata dik l-esperjenza? Dik, naqa storja daktar differenti. Għanta xtaqsa messaġġ. Jindem kon nemmen jiena personali li hemm dinja oħra u d-dinja aħna jinfluenzawna lilna u jafu ħafna aktar fuqna milli kemm nafu aħna. Dix dubju. U darba minnhom onestament botanċ nħobb ngħidha ma verità. Kelli l-mara ġviri, għanx naf, kienet pregnant, kelli xidea, qasi. Kien hemm bniedem għalli awguri. U int ma kontx taf? De. U laqas il-mara ma kienet taf? Qasideja. U għallek awguri. Da ma kien ħabib close tiegħi. Ma kontx naf jiena qatt ma tkellem fuq da s-suġġett miegħu. Għalli xedin, għalli l-mara tqila. Il-mara tqila. Għalli għandha awrora daqsix. Għatlu xinu? Għatlu bħanti tefem għafdal, kullaf xini għawru. Awra. Għalli ija. Għastratlu. Għad pjaċir. Għatlu s-sanaraw jena, u vera. Għadda xarejn, u vera, kalla raġun, daġi daħna għolin n-nejdu, jena u wissu. U fattublu ver, innaf. U mort fuqatlu kien. Għalli ija. Għalli għaxat ma tkellim bija fuq da. Għalli jena. U jara l-ora stan-nies ġifieri. U kien jagħmel dan l-affarijiet. BQH. Għatlu għamil ili. Għatlu x'għandi kurzita. B'samma minn hemm u b'rispetti għaj. Semmejtielu l-istorja ta' minn xiex esperjenzajt jew le? Nsejt, mek il-verità. Ma naħsibx, ma naħsibx, ma nafx. Ma naħsibx, onestament għanejtek. U b'samma, u għamil ili. Minn hemm u minn hawn. Fajt, u sodda. U jisot tambur. U ġini tlani l-abjad. Aha. U bdiet l-affari, eżatt. Jien kont nemmen ħafna, kont jien ħobb imur ħafna Scotland. ħafna ħobb imur. U meta mmur hemm, jisni jgħat id-dar. Għatti ma jien xi ħaġa għandi hawnhekk. U insomma, qabel kont għamilt riċerka xi 4 snin ilu u sibt li kun jom ġej minn hemm u sibt discendenzi kienu wara ġlied u dawn l-affarijiet. Ma ħafna minnhom ma kienx jafu. Aħna konna hawn Malta. Jien ismi Skoċċiż. Kate, from the battleground. Kif isser. U dan kun jomi aħna konna nafu jiġi ġej minn Turkija. Ver, minn hemm. Imma għaliex kien hemm ġlieda ġewwa Scotland, ġewwa Culloden fl-Inverness u hemmhekk spiċċaw il-klients kienu u emigraw minn mal-Amerika u minn mar Eastern Europe. Bek ġew mit-Turkija nislu ġew Malta. U ġib ċertifikat u kont proud għatta stemela jiena vera għandi xi ħaġa. U kelli ħolma meta kont żgħir. Din li kienet konċettiku. Dejjem kont doħla meta kont żgħir jiena.
Ijet ġo Lake, ġo Scotland. Naħseb ġo Scotland, amma kien hemm il-backpipes, għad niftakar. Raġel, figura, mara, tifla. Dejjem. U din ma ġem dal-lake, dejjem. Kon noħlama. Allora jisek li ċertu mħabba. U għatlu rridin kun naf, xi darba jien meġ dil-Australia ġo Scotland. Ġo Scotland. Ġenti konti ġa moħħok inti programmajtu li inti taħatmur Scotland jew ħatara. U għadda ma jaf xej fuqi, għax dissa biħ taħħa, li tar inti jaraw li għamil session li għamil din. U insomma beda, tara tani l-abjad, rajt blerek tara jisek naġismek ek, inti klajt, u bdejt, u mort, u inti tibda xon kollox. Kont ġa desert. Jgħat flu għali jek. Tostax jisħab, nħoss ħana, inti ma tarax li lek Nikolaj. Jisek tibda tara bħal bird's eye view u tibbun tajt daqqara, tħoss li inti. Saret Eġizzjan, rajt li Sphinx mizbuħ, rajt li Eġittu ġifiri, għasib kif jamlu fil-mandi xejn, xtaqsam xejn, ħafna nisbaq, rajta bizzeba rajt kollox, ħassejt isħana, ħassejt il-riħ, ħassejt il-ramel, ħassejt tħoss literalment jgħat emmek. Don kollox split of a seconds għalik. Flashes. Umbat mort id-dinġa mejda, ċatta. U kien hemm persuna beda jisu qed jarma dil-mejda. Tara, dak jiena. Għaddiċa, u bidnit il-konxi tiegħi, għaddiċa ċa tal-luta x'kien hemm dikaw ix-xaman se jgħidula. Manara. Thank you. U mbagħad mort ġa xena, rajt ix-xena tat-tfal ta' Scotland. Mbagħad kelli xena oħra jisu konti jisu qassis. Dak tipo jiena. ħassejda. U kien hemm oħra din l-aktar impressjonatni f'ximkien xi ġlieda. Bdejt inxomm kont qed naħrab minn din ġlieda jiena bdejt inxomm bid-dem. Għawbiek bdejt inxomm u kien ix-xita, bdejt naħrab minn xi ġlieda. U mbagħad qomt. Tlussa ġaġa qasek jien, għall-inti l-aksija. Tasija. Għaz-ideja. U dik ma nafx, di ta' Scotland kif innejlek jiena jista' jkun lax programmaj ta' moħħi u l-affarijiet tal-għaxin li hu ngħid. Din ta' ċena għatlu dak x'kienu, xu jibda jdomlok imbagħad. Għalli dik kienet l-aħħar ċena. L-aħħar ċena. Li kont tarma l-mejda. Tarma l-mejda jien. Għalli inti tmur mill-Eġittu tibda. ħaj il-ħajjiet tiegħek. Għatlu onestament ngħidlek l-impressjonajt ruħi, għatlu ma t-impressjonajt iktar għatlu għax tirrakkontali x'rajtien. Xin konċettiku li l-moħħ jilab ħafna. Ovvjament. Ħafna. Jiġifieri xorta ma nemmen ċertu li rajt jiġifieri, imma jilab il-moħħ jew le jekk kien hemm id-dem xammejtu. Jekk kienet isħana xammejta. Fimni kollox mill-moħħ xorta. Jiġifieri. Imma ma nafx hekk mhux ħaġa kif trid il-kelma. Mhux id-dulli bħalissa. Ma nafx hekk tipo u x'vera li rajt jew ġax ħadem il-moħħ bijek. Dik deb għajt naqatika xettiku. Jena hypnotic regression u xismu għaw past life għamilta jien. Niftakar li jena ma bdejċ nara li l-nifsi, jena bdejt nara. Nħares u nara idi. Ovvjament wiċċi ma bdejċ nara, nistax nara wiċċi minn ma jkolli mera. Pero kif għattinti l-ewel, flashes. U meta
meta il-hypnotist beda jisaqsini fej qiegħed, ovvjament ma nafx. Fimtina, qed nara ambjent li nista' niddiskrivih, ma nafx fimt mhux naqbad il-Google Maps u ngħidlek isma' qiegħed hawn. Fimt fil-fatt jiena ħsibt li jiena qiegħed Scotland fil-bidu, jew Scotland jew Ireland. Għax l-ambjent kien dak it-tip ta' ħdura, fim dak it-tip ta' għolijiet u hekk. U jiena wkoll inħoss konnessjoni kbira ma' Scotland, ġifieri. Però bdejt nara Lighthouse, ġifieri, bdejt nirrakkonta x'rajt u x'ma rajtx. Wara, niftakar hemm podcast ukoll fuq nirrakkonta r-riċerka li għamilt wara. Skoprejt li jiena bdejt nara li l-nifsi li jiena kont lighthouse keeper. U dal-lighthouse keeper waqa u miet. U jiena għattat lighthouse keeper kien persuna mhux importanti, imma kien persuna ta' ċertu status. Sewa għat waqa accident għat żguranzi b'xi ħaġa, u għabat nfittex fuq l-internet. U s-search li bdejt nagħmel jiena kienet, bdejt nfittex ġo Scotland u Ireland, u bdejt insib xejn. Għat tissa mela widen the search. U sibt l-Ingilterra. Ħaġa tal-iskantament kienet illi dak il-post illi fejn eġd il-persuna, sawa dal-lighthouse keeper Boyle kun jomu, kien f'1887, laqsna f'1877, minna 1877 kien. U kien ġo post jismu Lenzent. Dal-post jiena Lenzent mort fih fit-2017. U meta wasalt hemmhekk, ħassejtek isu home. Ħassejt nisni hawn nafu. Ħaġa tal-iskantament hemmhekk kont ħanaqa. Ġifieri naħseb l-unika darba li kont vera f'xifer il-mewt kienet dikinhar. Kont ħanaqa mort impoġġi GoPro fuq biċċa blata, mhux blaqas kienet blata, mount tal-ħamrija b'kollha ħaxix dak il-baxx il-moss. Hekk mort fajt saqajja, sibt saqajja fil-vojt, u niftakar il-gran fajt jekk ma din il-biċċa mhux blata, din il-biċċa mount. Sawa. Niftakar l-ikbar biżgħa naħseb li kont ġam qed nimmaġinani għattin daqshekk sawa għamilt. Fimt? Meta mbagħad bdejt nagħmel 1+1 u bdejt ngħid stja dikinhar ħassejtni home, isni kont ġarajtu dan il-post. Tibda tiġi. Fimt, mhux qed ngħid illi jiena il-past life tiegħi kienet dik il-persuna, imma meta tott il tiġi f'dubju kbir tgħid. Fimt il-ones u jien pereżempju waħda mill-aħħar xena kienet tal-patriċi ma tomlokx il-order. U il-patri kien qed jagħti tipo ta' kalċi lil xi reġina deret u għad kienu libsin stil late 90s, late 19th century ta' kisi. U bħalek ir-raġulajt, fuq l-oħrajn diffiċli biex fittex, possibbli. Imma fuq dan naħseb nista' nipprova infittex naqa. U kien hemm wieħed kien hemm patri vera close ma' Queen li kien mitira r-raġel bħalissa. Queen Victoria. Kella patri vera close magħha, kien ġifieri jgħix ġol-palazz. Vera kien hemm palazz, kien hemm patri close. Kienu ma nafx. Imma xi ħaġa sibt. Qatt ma tħalt iktar f'dettall għax ma sibx fuq l-internet tiġi. U l-istorja ħanajdulu Angelo ħalli niftehmu. L-istorja tal-Angelo qatt ġifieri ma tisma' ħanipprova nagħmel hypnotic regression darba ħalli nipprova l-istess persuna tajlu isma' hypnotic regression biex inti tmur lura u tarġa' forsi tara xi dettall li nsejtu. Inti tittieni dejja qatt ma ġietni dik ikun interessanti. Ikun interessanti li lilek jerġa' jitfak f'dak iż-żmien li nemmen illi tista' tagħmilha. Fil-fatt jiena meta kont għamilt il-past life kien għamil hypnotic regression qabel eżatt u batni lura meta kont tfal. U rajt xena niftakar li meta ddiskrivejta kienet farfeġda li għax ma niftakarx li ommi fejn id-dar tagħha kien hemm ġnien
Jimdejt nara ġnien kbir, issa dal-biċċa ġnien kien fih daqs dal-studio. Imma ta' tifel li kont nara kbir. Għas konna jlu ġnien jien kont biċċa ħamrija, fimt? U rajt xiena, ġiex titfal, ġiex tibniet. U jiena niftakar kont liebes bil-ġakketta ħadra, strajp aħmar u isfar hawnhekk fuq idejja. Jien ma kontx naf li kelli il-ġakketta meta kont żgħir. Meta kienu metu għommu missieri u bdejna natfu d-dar u kulħadd jieħu ritratti tiegħu, jien missieri kien jieħu balla ritratti. Għat għandi kaxxa d-dar tal-plastik daqshekk kara mimlija ritratti qed irid nissortjhom. U bdejt inqelleb u naddafhom mill-moffa u hekk u ġdar ritratt f'idi. U niftakar għadt il-mirkotlu għasħat hemm minni, battulhom. Għatlu wara l-istess ġakketta, għatlu l-deskrivejtilkom. Għatlu ġodan il-ġnien, ġodan il-biċċa ħamrija. Ġifieri kieku naħseb jiena kieku jkollok tarġa tkun tagħtih dal-bniedem. U tajlu arġa' ħudni f'dikinhar. Ma nafx meta kienet 2001. Little Minute. U għajlu isma', għajlu irrid narġa' nesperjenza x'rajt. Provaħħa. Qatt ma ġietni f'rasi inti tiġi tgħidli. Tkun interessanti. Provaħħa. Minn dikinhar law. Għadt esperjenzajt xi ħaġa li tista' tikklassifika bħala paranormali inti? Li ġaqsek li ngħid ċert, le, dik kienet jisraħseb xi ħaġa li baqgħet b'timbru u x'ingħidlek qatt ma rajt fis-sema ġie jibgħatlek, ġi kont nibgħat. Dawk ejwa, ġifieri, imma xi ħaġa li ngħid rajt u ħassejt dik bħal dik timbrata u tibqa' timbrati għal dejjem. Dik hija esperjenza li jekk vera għexta, mhux ġifieri għax mhux nemnek, ma jekk vera għexta u mhux immaġinajta jew mhux ħlomta, hija esperjenza li jiena naħseb li hawn Malta naħseb qatt ma smajta storja bħal dik. Jiena għalek ġejta u għat li kħatlu kim ma jinteressani xekki għamlu nixja u le. Importani. Jiena l-esperienza ċara kristall anka tant meta ġili nejda, meta xijad. Tarġa tħossa. Nħossa. Nejda u għek, skam bħadkun rekonta xilkom, ġisma għam xew xew. Da għaddew 25 years, so xek. U xandek 33, għallek 20 snin. 25 years. 25 sena u għadek t-rakkun taħħa u għadek tħoss. Eżatt. U ma nafx, jina rajt vera xopp il-miliet u nġiħombu. Imma li il-miliet, ma li nqum fil-ħodu l-ewel ħaġa li niftakar. U ma li nitfal rasi fuq l-imħadda. Taħseb li għandek ċans tarġa taraħ? Nixtieq. Jekk ma jgħal għalix ħalqi, għaxan kapaċi li jiġi għek, ma niflaxx inkelbu, niġi. Ġiviri. Interessanti. Kontent b'dak li rajt, ma jiddispeċini xejn, ġejtaw naqsam ma'kom. U kun jafu l-udjenza ta'kom u koll, ġifir ma jiddispeċini xejn. Issa jien naf. Xassejt, naf xrajt, ġifiri. Tħallix il-ħatti xor jinfluenza ku jgħaj. Ġifiri, u kontent ħafna li kelli ċans rajt l-affari. Għax, hija xi ħaġa li meta niftakar fija. Direttament bidlet lek ħajtek. Nħoss għazġina t-diskrepja ġgħu dan, ma t-kemm hija xi ħaġa li meta ngħidha ferraħni fil-verità. Tħajjart pereżempju tpinġieħ. Ma nafx impinġi. Jew inkella l-lum blejja jew taqbad jinnaf tikteb prompt kbir bid-dettalji kemm tiflaħ u tiġġenera ritratt jew whatever. Ma provajt, kull hemm xi tekniku. Aħna nippruvaw Amerika għax taħseb. Għattamni li l ħanamel. Eżatt. Tajdinna d-dettalji eżatt xraj. Bil-qalb kollha. Jirranġa ġifieri. Bil-qalb kollha. Vera li kultant lejaj mitik affarijiet illi mhux qed titolbu. Jew grok speċjalment jagħmlek xi parżejż id-daqshekk meta ma tkunx trida mhux vera Mirko. Kemm iġanneni daj. Le, bil-qalb kollha. Għax għodni ġa naraħ ġifieri ċar kristall kif x'ħadd jaqra li moħħi. Mela niġġeneraw dik l-image. Nibatu jilek u għajdinna jekk hemm xi ħaġa x'titterranġa fiha. Bil-qalb kollha. Għax pallidu, u d-neħ bil-ponta, xaru gold,
Eżatt. Għajneħ gold. Uċċu da bajdani. Wiċċu tawali. Libsa bajda. Libsa bajda u isu gown gold. Eżatt. U twil. U l-ġwienaħ l-iktar ħaġa l-interessat. Ġwienaħ kienu. Kif innek, mux bħal. Le, ġwienaħ. Ġwienaħ kienu. U kien. Ġwienaħ tar-rix. Mux ħanajdlek kienu tar-rix jew le. Imma kienu forma ta' ġwienaħ għal-ponta. Ma forma ta' ġwienaħ jisom dawl jew forma ta' ġwienaħ. Għax forma ta' ġwienaħ jisom ponta tajt isek farfett il-lej, su dimin. Le, mux bħal dak il-lat. Inti jettajt jisom spikes, jisom xewk. Crosset. Imma mbatt ix-xewk in between kellhom dik il-membrana jew le? Le, kellhom xewk biss. Il-gold dek. Stja fakkartni f'xena, all right. U mux ek akbar, ek jisom għall-oval, ek għal-fuq ek. Ek għal-fuq. Kellu l-isfel ukoll? Eżatt. Kellu l-isfel ukoll? Kienu jibda minn wara ek. Uġek, jieġa jinżlu għal wara daru ek. U jattisa għajħu Ej. Deskrizzjoni, biblika ta' deskrizzjoni biblika ta' ċertu anġli kif ipinġuhom b'sitt ġwienaħ, tnej minnhom fuq rashom, tnej minnhom jattu saqajhom u tnej fuq wara. Għalkemm imbagħad hemm anġli oħra li jpinġuhom bħala rota ġorota, b'ħafna għajnej u b'ħafna dwar. U għax ċert bħalsa jisu raġaġijek. U kellu ma' rasu kuruna għad-dawra. Għax ġibtu li għoddim uċċis, għad jisu għek ġaġi. Diffiċ biex tinsi. Hypnotic regression. U jiġi. Taraħ ċar kristall. Imma dik id-bissima minn sijaqat. Jek tikkonċentra sew u s-sejb minn jagħmellek suppost ħajkun hawn Malta, Andrew. Nixtieq naġa naraħ. U nixtieq onestament x'kien il-messaġġ eżatt. Ġin donni kif għatlek dak l-affarijiet rajt. Messaġġi l-iktar ħaġa importanti, il-messaġġ ikun għalek personali. Di bdaw nek jisi xorta nemmen xi ħaġa għal xiex rajtu. Għal xiex. Fimni, jiena dejjem ngħid li hemm xi ħaġa xi purpose wara dik xi ħaġa xi tanti xi ħaġa straordinarja. Fimt? L-inti mhux sempliċement rajt dawl fis-sema u tajjatlu sejħaħlu UFO. U pereżempju u ġi ma tieqa u jisom idejk close mattija. Letteralment, close. Wiċċu ma wiċċek. Kull ma kien hemm differenza. Kien hemm is-sol u fuq barra ta' fi kullhom dal pjanti jekk hemm den li ngħidulhom kull ġiek. U jisni. Xi ħaġa fiżika rajt. Issa qed tara lili. Iwa, le ċar. U la eżempju tgħid li rajtu hux trasparenti eżempju. Stja kemm nixtieq rajtu jien. Xejn. Letteralment rajt bniedem normali. Bniedem normali. Li kellu biss saqajh. Ma kienu jisom f'ħabbat infemek. Jisom mux it-tara saqaj, kienem il-girawn. Saqaj biswaba. Le, saqaj all right, normali. All right. Just kienu, emmek jisek. Fejn? Eżatt, emmek jisu kienu fejn tjat. Dik il-bicċa. Jisu l-axar parti ta' ġis. Tijaw jisu fejn. Eżatt. Ma ninsijat. Zgur, u lajk beti fejn jdiru. U ma kellu xej fideħ? Kellu xej fideħ? Xejn. Ma kellux per eżempju, naf li ċuċata għanżemmi, ma kellux insinja ximkien xi simbolu jew xi ħaġa. Jew per eżempju xi ġojjellerija jew xi ħaġa tinsaqsi jekk ta' Le, ġas biex niġġeneraw anke dell-image biex nagħmluha kemm jista' jkun. Sempliċi, kif ngħidlek libsa bajda, ground fuq gold. Meta tajt gown, raqas naf x'inhu gown eżatt. Issa tunic, oh. Eżatt. All right. Tunic gold. Imma l-gold tiegħu mhux b'xi patterns u dak just libsa normali ma kulur id-deb jajet hekk.
U taħseb il-materjal tal-ħwejjeġ kien drab jew xi ħaġa li qas tista' tispjega? Le, ma sax nispjegaha. Le. Biss minnu hekk l-abjad kienu isek tfajklu bozza ġa fih. Tat kien beda jixel dal-abjad. U fattizzi ta' bniedem. Bħal għajnej imnieħer. Dok l-istess. Il-widnej kienu għal-panda. Imma perfett dik il-biċċa, perfett. Perfett kien. Simmetriku. U twile, Kemm kien kbir? ara, dak kif ħan kalkulalek. Fej rajtu l-ewwel darba ġifieri beda ċumbjajtu kemm siġra tal-palma kbira. Kienet kważi klet solari tissiġra tal-palma. Kien kważi daqsa. U mbagħad meta ġie mat-tieqa? Baqa l-istess. Mela rajtu kbir ħafna. Ejja. Jien kol ma rajt it-torso tiegħu. Battija. It-torso tiegħu biss kull ma rajt jien mattija. Ġifieri l-biċċa, noqos minn zaqqu biċċek u wiċċu. Interessanti, ja. Proset. Thank you ħafna. Interessanti. Thank you ħafna, ja. Thank you. Proset, Nikolaj. Proset. Grazzi. Grazzi tal-li segwajtuna għal darbohra.